Tradizzjonalment il-Partit Laburista kien jiċċelebra għaliex kien jiftaħar li huwa il-Partit tal-ħaddiema. Illum, evidentament, Roberta Bela ħadem lil ħaddiem m'għadux jipproteġih u allura il-pis jaqa' fuqna sabiex naraw li aħna nkunu l-partit illi verament nipproteġu u niddefendu l-interessi tal-ħaddiema. Għalhekk għada għaliex aħna verament nemnu illi għandna nagħtu s-saħħa lil ħaddiema tagħna inħeġġu l-Malta Għawdex kollha biex jinaqdu magħna bejn l-Isptar Salluqa u l-PBS anke żewġ postijiet naħseb li għandhom valur sinifikanti f'dan il-perjodu biex insemmaw leħinna illi le maħniex ħanħallu li Roberta Bela jibqa' jipprova jgħaddihom blum fuq kulħadd. Kien dan l-appell li sar mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino hekk kif jum il-ħaddiem il-Partit Nazzjonalista se jorganizza protesta kontra l-Gvern Laburista li kompletament nesaw ta' bissieq lil ħaddiema Maltin u Għawċin bit-tema Nagħtu s-saħħa lil ħaddiem. Il-Partit Nazzjonalista jozdan il-perjodu kemm għaliex ifakkarna fil-kisbiet importanti li twettqu grazzi għal ħaddiem Malti u Għawċi u anke minħabba d-deċiżjoni storika ta' dħul ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Madankollu tul dawn l-aħħar snin taħt Gvern Laburista ċertament li l-bżonnijiet tal-familji ma kinux imħarsa bisħieq. Meta jkollok Prim Ministru, meta jkollok Ministri li għaxuma u sħabhom ta' madwarhom qegħdin jitħanżu ma jistgħu jifhmu qatt id-diffikultajiet li għaddejjin minnu l-poplu, bil-forsi il-Partit Nazzjonalista għandu responsabilità ħafna ikbar allura li jkunu illi joffri soluzzjonijiet u jimbotta biex nipproteġu l-ħaddiema tagħna. Michael Piccinino qal li hu fatt ta' ironija jibsa ħafna dik li għandek il-poplu jissielet biex jipprova jlaħħaq mal-għoli tal-ħajja iżda mbagħad hemm dawk ta' ġewwa li qed jitħanżru. U fid-daw ta' dan il-Partit Nazzjonalista qed jappella lil kull persuna biex tattendi l-protesta kif hu fl-interess ta' kulħadd li jkollna ħaddiema stmati fil-post tax-xogħol tagħhom, li jkollna sistema ekonomika b'saħħitha, li jkollna xandir li jirrispetta l-intelligenza pubblika u li jkollna soċjetà fejn il-ġustizzja titwettaq irrispettivament int min int.